Kburija hija bija. Aħna Bormliżi. Għal-kem darba m'għandniex ministri. Għal-menu għanna l-mara tal-Prim Ministru. Għana onesta, bravissima, sinċira, nasab li l-iktar ħaġa importanti ju. Bħali, dik Bormliża bħali ju. Għaxina nafa zejra diku. Lidja vera jixraqila, għaliex anka l-karattru tagħha. U minn fejn ġejja xkultant is-siġra mill-frott tagħha tinaraf. Jiena ħosni burija ġifiri bija li għavolja minnix Bormliża. Niftakar l-omma dem titla minn qoddimi għax titla għannanni tal-ħom tal-anzjani, Bormla, nissaw ħafna u nista l-affari tagħhom. Nafa zejra u. Taddi għall-iskola ma' umma minnaw. Ejjaw tat-tibni toħra. Nafa sew. U nafta minn jgħidulhom u kollox. Ta' min jgħidulu? Tal-blu. Missierhom one of the best. Nafhom bħala ġirini għax huma vera dan u naf is-sindku. Ejwa naf għax kienet l-avukata tiegħi tat-tifel u għamlet ħafna ġejt lill-poplu mhux biss ta' Bormla imma lil Malta u għawdex kollu. Aħna nħobbuha ħafna u anke lilu nħobbuha wkoll. Għandi pjaċir ħafna, Jalla l-bambin iżommi deħ fuqhom. Inauguralhom uħi. Hija familja sew ħafna. Jibqgħu għaddejjin kif huma għax jien għandi fiduċja kbira li jħroġ il-ġid. Nawguralhom minn qalbi. Li tkompli tħaġġaġ il-żawġa, brava tajba u tuħosib it-tifla għax gussuża ħafna. Jiena li xeqla ġejt, u barka fuqa kif issa, iktar u iktar. Nawguralhom minn qalbi lila u r-raġel tagħhom verament il-Prim Ministru ta' Malta għax vera kien jixraqilhom.